Is-suġġett tal-lum huwa il-moviment ta' New Apostolic Reformation li minnu issa qudiem ħanibda ngħidlu l-NAR. Okay? New Apostolic Reformation. Lokalment, ftit huma naħseb dawk il-Kristjani li jafu x'inhu, li semgħu bih u anke jekk semgħu bih jafu x'inhu mad-dottrini u l-prattiċi li jmexxu l qudiem. Dan ma jfissirx li mhuwiex tiġà fostna. Nista' nassigurakom illi l-influenza tiegħu tiġà qiegħda anke qed ninnutawha lokalment f'diversi ġemat. Kull min involut f'dan il-moviment, ma speċjali barra minn Malta, konvint li dan huwa ta' bilħaq moviment qawwi t'Alla li bħalu s'issa qatt ma rajna. Min involut fih hekk jgħidlek. Oħrajn bħalna ninsabu konvinti li dan huwa moviment perikolus immens li bħalu qatt ma rajna u qed jagħmel straġi f'kull knisja u f'kull ġemma li jirnexxielu jinfiltra bid-dottrini jew il-prattiċi li huma fil-qalba tiegħu. Kif nittama li se norikom, ninsabu konvinti li daw ta' bilħaq huwa sikka moħbija oħra li fuqu mu fuqha jekk ma noqgħodux attenti nispiċċaw ninkaljaw u nagħmlu nawfraġġju tal-fidi tagħna. X'inhu dan l-NAR? L-ewwel mistoqsija. Il-kolonna ħanajtek il-qalba tal-moviment lej fin-nofs ta' l-NAR hija li l-leaders ta' dan il-moviment isostnu li qed iroddu lill-Knisja lura il-kariga ta' apostlu, mod speċjali ta' apostlu. Meta qed ngħid il-kariga hija the office, mhux the gift, nagħmlu differenza, the office. Okay, li kull darba li ħana ngħid il-kariga ta' apostlu mhix qed nirreferi għad-doni, eċċetera, x'hemmhekk hija kwistjoni u studju ieħor. Dawn hekk qed josostnu illi Alla jerġa' jrott lura l-kariga ta' apostlu għaliex din intilfet intesiet u allura magħha ma' dil-kariga hemm ukoll marbutin awtorità straordinarja ma' dil-kariga, poteri mirakolużi u anke strateġiji divini biex tkun stabbilita ir-renju t'Alla fuq din l-art. U għalhekk apostolik fil-qalba Alla jerġa' jrott lura lill-Knisja din il-kariga ta' apostlu. Reformation, New Apostolic Reformation, għaliex dan il-moviment u l-leaders isostnu bis-saħħa li it-talim tagħhom ħajbiddel kompletament u radikalment il-mod li titmexxa u topera l-Knisja. U l-effetti ta' dan, wara li jsiru daw tibdiliet se jkun riforma tremenda. Bidla li qatt ħadd s'issa mara bħala. Sintendi mhux kulħadd jaqbel ma' dil-veduta li qed jippreżentawna. Fil-fatt John MacArthur jgħid hekk fuq dan il-moviment. It is not new, it is not apostolic, and it is not a reformation. Ġifieri it-tli tal-huma. Fil-fatt għalkemm isejħu lilhom infushom new, l-ewwel ittra new, din id-dottrina ċentrali tal-kariga ta' apostoli qed terġa' tiġi introdotta fil-Knisja mhix xejn ġdida. Okay? Xejn mhix ġdida, anzi qadima mhux ħażin. Fil-fatt ħanatikom fuq sfond storiku ta' dan il-moviment. Għaliex meta nħarsu lura fil-Knisja ninnutaw li kien hemm diversi tentattivi biex terġa' tiġi restawrata mill-kariga ta' apostlu. Per eżempju nsemmu l-Montanisti fit-tieni seklu, l-Irvingites fil-bidu tas-seklu 17 u anke l-Knisja Apostolika fil-bidu tas-seklu 20. Kollha dawna għamlu sforz biex jintroduċu dan il-kunċett, din id-dottrina. Tajjeb tkunu tafu wkoll li sal-lum kemm il-Xhieda ta' Ġehova u anke l-Mormons jikklejmjaw bis-saħħa u anke s-setet, jiġifieri, illi Alla għadu jagħtihom rivelazzjonijiet u dan itihomlhom permezz tal-apostli tagħhom u profeti, mod speċjali bħala kariga. Ġifieri għadhom sallum il-ġurnata. L-iktar sforz famuż biex jerġgħu jkunu restawrati daw il-karigi naraw f'moviment li beda ftit wara t-tieni gwerra dinjija u dan nafuh bħala Latter Rain jew kif isibuh xi wħud New Order of the Latter Rain. Mill-Kanada fejn beda dan l-hekk imsejjaħ revival, stay in, infirex kemm milli ngħidlek bħan-nar.
U nies bħal William Branham, Franklin Hall u oħrajn kellhom spettattivi kbar li dak li bdew kien ħajġib bidla fid-dinja, fil-Kristjaneżmu. Fil-fatt dan ma seħħx. Għaliex? Għaliex f'Settembru tal-1949 il-Kunsill Ġenerali tal-Assemblies of God għadda riżoluzzjoni li speċifikament fost affarijiet oħra iddikjara bħala talim żbaljat li kienu qed jagħmlu lill-Knisja mibnija fuq is-sisien tal-Apostli u Profeti ta' żmienna. U anka wara da denominazzjonijiet oħra Pentekostali x'għamlu naqdu ma' din riżoluzzjoni ħadu l-azzjoni u fil-fatt id-dottrini u twemmin tal-letter rain spiċċaw mal-ġemp. U l-istejqin your revival osfor fix-xejn, ħadaqqa ta' ħarta kbira. Però talim mosforx. Għaliex? Għaliex m'hemmx kompletament u wara ftit xi l-1980 din l-idea ta' apostli u profeti ta' żmien, speċjalment profeti f'da żmien, reġgħet tfaċċat f'diversi ferat tal-knejjes Kristjani. Dawna li kif bdiet, ġifieri daw kienu impressjonati b'ċertu nies, pereżempju, kienu impressjonati b'ċertu Bob Jones u l-claims tiegħu, dagħmel claims straordinari li meta kellu 7 snin derlu l-Arkanġelu Gabriel, pereżempju daqlu tromba tal-fidda f'wiċċu, tefalu mantar, u mbagħad għaddew is-snin ħal mantar u kif libes il-mantar sar bassar profeta. Insomma, n-nies Kristjaneżmu b'daw il-claims profetiċi kienu impressjonati. Jones flimkien ma' nies bħal Paul Kane, John Paul Jackson, kienu parti minn grupp li dak iż-żmien sar magħruf bħala Kansas City Prophets, forsi xi wħud minnkom smajtu bihom. U daw għamlu claims grandjużi li Alla kienet jibgħat super profeti fid-dinja. U kienu ħajbidlu l-Kristjaneżmu darba l dejjem. Fil-fatt kellhom influenza daw il-Kansas City Prophets, kellhom influenza mainly f'żewġ postijiet. Influenzaw knisja li kienet b'saħħitha li kien jisimha Kansas City Fellowship f'Missouri, immexxija minn Mike Bickle, daħan nisimgħu aktar quddiem. Kif ukoll kellhom influenza fil-moviment Vineyard, aħna li ġejjin mill-karizmatiċi niftakruh, bit-tmexxija ta' John Wimber. U li ġara però li fl-1990 ġiet repetuta dak li ġara lil-Letter Rain. Għaliex pastor karizmatiku Ernest Gruen kiteb rapport dettaljat, pubblikah, u fih dan kixef l-abbużi kollha u l-taħwid dottrinali li kien hemm. U ħadu daqqa ta' ħarta sew għaliex litteralment tefaħħom il-baħar. Fil-fatt John Wimber iddispjaċih u għamel apoloġija li kien daħħal il-moviment Vineyard f'dan il-moviment u d-distanza ruħu. Xil-1995 inqata. Però Mike Bickle, għalkemm ammetta li kien għamel bosta frejjeġ u ftit wara waqqaf il-famuża IHOP li ħansemmuha l-International House of Prayer. Xorta għalkemm ammetta però mbagħad sar wieħed mill-leaders maġġuri tal-moviment tal-NAR. Inqisu li twelid uffiċjali tal-NAR seħħ xil-1996 fil-1996. Fis-seminarju teoloġiku ta' Fuller, Fuller Theological Seminary, waqt simpożju nazzjonali organizzat minn C. Peter Wagner, ġab miegħu xi 500 leader karizmatiku u dawna iddiskutu u waslu għal konklużjoni li jisma' il-karigi ta' apostlu profeti qegħdin magħna. U fil-fatt Wagner immedjatament ippronunzja lilu nnifsu bħala leader ta' dal-moviment, ivvinta li semmu fil-fatt New Apostolic Reformation ivvintaħu u dejjem baqa bħala dak li jidher fuq quddiem u jmexxi dal-moviment. Ħaratikom panorama sewwa stampa u nixtieqkom tippruvaw tagħmlu sforz biex tifhmuha sew għaliex pruvajt niġbor f'din l-istampa f'dan ritratt dak kollu illi l-NAR hu. Għalkemm forsi xi termini li ħadd isma'hom ħatgħidli x'inhi, forsi l-qudiem ħajkonna ċans insemmuhom nispjegawhom ftit, però għalissa pruvaw penġu din l-istampa għaliex din hija d-dinja ta' dan il-moviment, din li ħanajdilkom jiena. L-ewwel nett. Il-leaders tal-NAR jikklejmjaw li fl-ewwel sekli tal-Kristjaneżmu il-karigi, l-offices ta' apostlu profeta sfaw minn sijin u mwarba. U b'riżultat ta' dan il-Knisja spiċċat iddajfet bla saħħa u ma kienx jirnexxila ġib fit-tmiem il-kummissjoni l-kbira, fallit.
u fallit għaliex traskurat daw iż-żewġ karigi. Però jgħidulna fl-2001 dan inbidel. Għaliex skont huma il-Knisja ddaħlet fit-tieni era apostolika. The Second Apostolic Age fl-2001. Meta Alla reġa' rat lura l-Knisja iż-żewġ karigi ta' apostlu u profeta. Il-leaders jgħidulna li dan allura ħajbiddel kompletament il-mod kif il-Knisja topera u titmexxa għaliex. Għaliex issa jkunu l-apostli bl-awtorità straordinarja u jitfit mal-profeti li ħajieħdu over it-tmexxija tal-knejjes u jirriplacjaw lil pastors, elders u djakni li għalihom huma bla qawwa dgħajfin. Dan huwa il-moviment. Barra minn hekk dawn l-apostli ħajkunu f'pożizzjoni illi jqajmu l-armata tal-aħħar żminijiet. Din l-armata hija armata invinċibbli. Ġifieri ħadd mhu ħajrnexxielu jirbħilha. Kristjani f'din l-armata, ħanitkellmu fuq aktar quddiem. Skont il-leaders tal-NAR, il-mod li s-saltna Alla tavvanza l-qudiem mhuwiex bil-mezzi tradizzjonali ta' evanġeliżmu jew missjoni, mhux b'dak il-mod, imma bl-implementazzjoni ta' strateġiji divini ta' taqbid spiritwali, dawn ngħidulhom SLSW, u ħanitkellmu fuqhom Strategic Level Spiritual Warfare. Dan il-mod li Knisja tavvanza fuq dan ħanitkellmu fit-taħdiet li jmiss, meta ħanitkellmu fuq taqbid spiritwali. Però l-leaders jgħidu nisma' mhux bl-evanġeliżmu l-Knisja tikber, mhux bil-missjoni, imma b'daw l-istrateġiji ta' taqbid spiritwali. Ħanaraw x'inhuma mbagħad ġimgħa oħra. Dawn l-istrateġiji min ħajjgħidilna x'inhuma, min ħajrrivelahom l-apostli u l-profeti. Huma jgħidulna x'inhuma dawn l-istrateġiji il-ġodda u aħna jew Kristjani jridu jissottomettu ruhom għall-awtorità tal-apostli. Mela daw it-truppi ħanajtek ta' din l-armata huma magħrufin bħala l-uliet manifestati tal-Alla, the Manifest Sons of God, fost ismijiet oħra li ħansemmilkom, dawn din l-armata għad iwettqu l-mirakli, jipprofetizzaw u jgħinu lill-apostli jkeċċu demonji li bħalissa qed isaltnu fuq bliet, pajjiżi u anke nazzjonalitajiet. Din hija l-armata. X'ħajkun ir-riżultat ta' dan jgħidulna? Ħajkun hawn stay-in revival mondjali, wieħed li saħansitra jklejmjaw ħajjitfi riforma protestanta tas-seklu 16. Din hija l-klejm. Dak li ħanaraw ir-riforma protestanti tas-seklu 16 xejn tiġi chicken feed. U ovvjament ġi rivelat lilhom li xi biljun ruħ ħajsalvaw f'dan l-istejqin, biljun ruħ, aktar minn kull żmien ieħor. Dan il-ħsat enormi biex iseħħ irdu jiġu ċertu affarijiet fosthom. Il-Kristjani kollha l-ewwel net iridu jpoġġu lhom infushom taħt l-awtorità tal-profeti u l-apostli, number one, biex iseħħ. It-tieni, il-Kristjani jridu jitqabdu mad-dimonju, mal-ispirti u jelbuhom bl-istrateġiji li jtuna huma, ħansemmuhom. Barra minn hekk l-armata biex dan iseħħ ħajamlu mirakli straordinarji, sinjali u ġubijiet li qatt ma rajna bħalhom. U wkoll daw ħajkunu kapaċi jeżegwixxu l-ħaq tal-Alla, il-ġustizzja tal-Alla fuq il-nies ħżiena, anke billi jsejħu l-pestilenzi li naqraw fuqhom fi ktieb ta' Rivelazzjoni. Meta dan iseħħ naraw dal-istejqin kbir. Il-ħażen kollu fid-dinja jgħidulna ħajjinqeleb minn din l-armata, ħolġu rebbiħin. U l-Knisja se terbaħ lura il-kontroll li Alla tilef meta Adam u Eva dimbu u dak il-kontroll għadda lix-xitan. Ġifieri speċi aħna ħanġibu din iċ-change kollha. Jgħidulna wkoll li dan id-dominju dil-kelma fil-fatt tal-moviment ġieli jsibuh bħala dominionism. Jgħidulna li dan id-dominju tad-dinja iseħħ hekk kif jintrebħu s-seba' għoljiet tas-soċjetà. Fuq daħ ngħidilkom x'inhuma. Kif il-Knisja terbaħ daw is-seba' għoljiet tas-soċjetà, allura jkollna dominju tad-dinja. Mhux biss, imma tikoll iseħħ. Jgħidulna dak il-great end time transfer of wealth. X'inhuwa? It-trasferiment il-kbir tal-ġid tad-dinja. Fejn? Fejn Alla b'xi mod divin jaqbad il-ġid kollu tad-dinja li huwa tant ħżiena u b'xi mod jitrasferih kollu lit-tajbin u lill-Kristjani.
Kif dan iseħħ, u mbagħad Ġesu jerġa' jiġi fit-tieni miġja u jissaltanz ovvjament ma' min magħhom, ma' din l-armata. Din hija l-istampa. U mbagħad fil-brackets iżiduna xi ħaġa oħra li tinteressana wkoll illi dawk il-knejjes u l-pastors li b'xi mod jikkritikaw l-apostli u l-profeti u ma jissottomettux ruhom tal-awtorità tagħhom mhux biss jinsabu taħt il-kontroll ta' varji demonji, l-ispirtu ta' reliġjon, l-ispirtu ta' Jezebel, mhux biss dawn għal-leaders għandhom dawn l-ispirti, imma wkoll se jitħallew fuq l-iskaffa u se jkunu biss spettaturi. Jaraw biss il-din l-armata da Vinci fuq il-ħażen kif spjegajtilkom. Forsi daw il-claims jinstemaw straordinarji vera u radikali, però għamluni dawn huma claims illi kull min qiegħed involved f'dan moviment iħaddan. Iħaddan jemminhom u kif ħanaraw jaħdem biex iseħħ. Anka lokalment. 4 osservazzjonijiet fil-qosor fuq dan il-moviment. L-ewwel nett. Il-moviment għandu ħafna karatteristiċi, pereżempju għandu influenza kbira tal-Word of Faith. Ħafna minnhom għandhom l-influenza, però mhux biss. L-NAR għandu karatteristiċi wkoll. Ħafna karatteristiċi karizmatiċi, jiġifieri tal-blilsna, slaying in the spirit, rivelazzjonijiet personali, ħolm, kliem profetiċi u ta' knowledge, ima estatika, ecstatic worship, mużika ripetittiva u pnotika, u l-komplament. Però huwa wisq iktar minn hekk. John MacArthur jgħid xi ħaġa oħra jgħid meta ddeskriva l-NAR. Iddeskrivi hekk. Karizmanija fuq l-steroids. Jiġifieri. Dak kollu li hu karizmatiku meħud fl-estrem, fl-esaġerat. U jaf x'qed jgħid għaliex John MacArthur wieħed mill-ewwel hekk mhux l-ewwel illi beda dejjem jikkritika l-Word of Faith u anka l-NAR. Jiġifieri tajb ngħidu però forsi ma tisemgħu illi dawn għandhom karatteristiċi karizmatiċi, irridu ngħidu għalina illi il-knejjes karizmatiċi u pentekostali mainline, speċjalment l-ikbar denominazzjoni Pentecostal Assemblies of God, formalment ma tiffurmax parti minn dan il-moviment, anzi tixdu all out. Jekk mhix ser żball b'eċċezzjoni tal-AOG tal-Awstralja u New Zealand, li ma kinux qablu minħabba li kien hemm il-Hillsong u storja twila oħra. Però mainly ġifieri anke l-karizmatiċi u l-pentekostali mainline, anke l dan moviment jiddistanz iżommu lilhom infushom mill-bot minnu, ġifieri taħsbux illi kull minnu karizmatiku. Madankollu jibqa' l-fatt li miljuni ta' karizmatiċi u fosthom anke karizmatiċi mhux biss fid-dinja anke lokalment qed ikunu influenzati l-ewwel minn xi dottrina jew prattika ta' dan il-moviment. Ġieli ħafna drabi ngħid laqqas biss ikunu konxi li huwa dan il-moviment. Li dan li qed jirċievu ġej minn dan il-moviment. Sinċira imma żbaljati. It-tieni osservazzjoni. Dan il-moviment huwa meqjus bħala l-iktar forma ta' Kristjaneżmu li qed tikber brata maġla fid-dinja. Okay? U stmat li bejwieħed u ieħor xi 370 miljun 370 million huma parti minn xi knisja influenzata mill-NAR. U di mhix ċajta, di figura impressjonanti meta nafu li dal-moviment ilu 22 sena. Minn xi 1996. Impressjonanti, jiġifieri. U għalkemm il-moviment mhuwiex xi denominazzjoni, okay, jiġifieri taħsbux li m'hemmx knejjes tipikament NAR, okay, aħna ngħidu wara Knisja Baptist, Knisja dawk ishom denominazzjonijiet. Għalkemm għadu mhuwiex denominazzjoni hemm knejjes li huma tipikament NAR. Insemmu pereżempju il-Knisja tal-Apostlu Ċean li għandu netwerk ta' 20,000 knisja kollha NAR, mhix ċajta. U s'issa ma jeżistix headquarters sewwa qisu ċentru NAR. Però nista' ngħidilkom illi qed isir sforz b'mod speċjali minn daw iż-żewġ assoċjazzjonijiet. Waħda hija l-ICAL, International Coalition of Apostolic Leaders, waħda. U l-oħra li tolqot lilna wkoll magħha l-ECAL,
European Coalition of Apostolic Leaders. Dawn iż-żewġ networks qed jagħmlu sforz biex jibnu l-gvernar tal-Knisja tagħhom f'kull reġjun u f'kull pajjiż. It-tielet, semmejna l-kobor u l-influenza ta' dal-moviment. Fuq skala massiva, sawa, u da ma jiġix mix-xejn kif daw irnexxielhom f'22 sena jagħmlu din l-influenza. Ħa ngħidilkom għaliex id-dottrini u l-prattiċi tagħhom qed ikunu mxerdin minn mezzi qawwija ta' komunikazzjoni. Biżżejjed insemmilkom daw. Ismawhom kif għamilna l-ġimgħa l-oħra għaliex dawn huma l-postijiet u l-persuni li qegħdin ixerdu it-tagħlim ta' dal-moviment. Il-God TV. Kemm minnkom jafu li l-God TV huwa l-ewwel stazzjon tipikament New Apostolic Reformation, mill-bidu sal-aħħar. Mexxi minn Rory u Wendy Alex, żewġ mexxija li qalu li huma profeti apostli. Pereżempju l-influenza tal-NAR fil-pubblikazzjoni Charisma House, fid-dar ta' pubblikazzjoni Charisma House u il-rivista Charisma. Influenzat esaġerat meta tkun taf, ħafna ma jafuwiex dina, qed kważi tkun immexxija letteralment minn daw id-dottrini. L-internet. Hemm żewġ organizzazzjoni b'saħħithom tal-NAR għandhom following online impressjonanti. L-ewwel waħda hija l-IHOP, l-International House of Prayer. Dawn qegħdin f'Kansas City u dawn mijiet ta' eluf ta' nies mod speċjali żgħażagħ jiffollowjaw il-laqgħat ta' talb online li jagħmlu 24 hours 24 siegħa kuljum 7 ijiem fil-ġimgħa. Following online esagerata, ġifieri għandhom prayer room fil-kwartieri ġenerali għaddejjin it-talb u tara l-following iġib għajnejk wara widnejk. Mhux biss għandhom dik li jgħidula l-Elijah List. Din isservi bħala hub online tal-moviment. Minna din jibatu nikkalkulaw xi 135,000 email, 135,000 email bi profeziji regolari u talim mill-leaders tal-NAR. Ġifieri tistgħu timmaġinaw kif qed iferxu it-talim tagħhom. U mhux biss, il-leaders tal-ikbar knejjes tal-mega churches huma kollha NAR. Insemmilkom pereżempju l-EA Adejobi fin-Niġerja, Cesar Castellanos fil-Kolumbja u l-famuż Davy Ongicho fil-Korea t'isfel. Xi wħud minna konna naqraw il-kotba tiegħu. Miljuni ta' membri, daw it-tlieta kollha jisulhom infushom bħala li jgħalmu t-tagħlim NAR. Mhux biss, ħantikom naqra ismijiet ta' mexxejja oħra ta' dal-moviment. Ħalli intkom għal tal-inqas tkunu familjari mal-isem, anke tara pritka, toqgħodu naqgħu attenti. L-ewwel nett. C. Peter Wagner, kif għadna t-teologu r-ras tal-moviment. Kienu li hemm biex jidentifikah, jiddefinixxih, jibnieh, juħsibu anke imexxih il-qudiem. Mike u Cindy Jacobs, dawn għandhom Generals Ministries. Kean ta' Harvest International Ministry, HIM. Mike Bickle tal-IHOP, International House of Prayer. Lou Engel, il-moħ, forsi xi wħud tafu ta' Dikol, dawk ir-release ta' 12 sija talb. Mike Lou Engel. Rick Joyner tal-Morning Star, l-awtur ta' The Final Quest, wieħed mill-kbar. Bill Heyman, Dutch Sheets, Lance Wallnow, Todd Bentley u Todd White, mamma mia, jekk taraw daw it-tnej, Todd Bentley u Todd White, wieħed bid-dreadlocks, mhux għandix ħaġa kontra dreadlocks, imma dawna fuq l-erezija, l-affarijiet li qed jgħidu jagħmlu, Todd Bentley u Todd White, id-Danis Torben Sondergaard, il-fundatur ta' The Last Reformation Movement, Chuck Pierce, da famuż ukoll, Glory of Zion International Ministries, John and Carol Arnott, Catch the Fire Network, Randy Clark, li jmexxi l-Global Awakening, Jane Hansen, Hillsong, bla dubju, u l-imperu medjatiku tagħhom, ġifieri esaġerat bi Brian Houston, u l-aħħar mhux l-inqas, anzi ngħidilkom l-aħħar u l-ewwel, Bill Johnson, tħaltux ma' Phil Johnson, Alright, tamlux dal-isbal, Bill Johnson, għax hemm il-Phil Johnson li jekk tisma' tkun notifikati. Alright, Bill Johnson li huwa l-pastor
ta' Bethel Church u jaħfru li kull min iġib l-isem ta' church għax ma nafx kif nistgħu ngħidula church dik il-Knisja u anka il-pastor assistant tiegħu li huwa Chris Vallotin. Dawn it-tnejn flimkien mal-mexxejja ta' Bethel Church dawna qegħdin fuq quddiem. Minnhom kif ħanajdilkom joħroġ it-talim kollu u l-erziji kollha tal-NAR. U allura l-ministeri tagħhom, pereżempju l-Ministeru ta' Sozo u Xofar, tiftakru xi wħud minnkom meta kien ħajsir dak is-seminar lokalment u issejnikom attenti għax daw it-tnejn daw jagħmlu s-seminar Sozo, dak ġej minn Bethel, ħafna inner healing, ħafna healing of memories, etc. Kull ministeru ma' Bethel ta' min qodu attenti. Mela, ir-raba żvilupp ieħor u potenzjalment dal-iżvilupp huwa l-iktar żvilupp inkwetanti dal-moviment. Dal-moviment issa għandu wkoll edizzjoni tal-Bibja. Okay? The Passion Translation. The Passion Translation. Il-pubblikaturi għażlu il-31 ta' Ottubru li kien il-500 anniversarju tal-Riforma biex iniedu din l-edizzjoni ġdida tal-Bibja. Din l-edizzjoni hija xogħol tal-Apostlu Brian Simmons. Okay? Brian Simmons. Simmons claim li Ġesu żaru, issa drajnija di kulħadd, Ġesu xi ħadd qal qed jonqos Ġesu għax inkollu jitlaq postu minn fuq it-tron biex iżur il dak u l-ieħor left, right and center. Manka l da jgħidilna Ġesu żaru nefaħ dana kommissjonaħ personalment, okay? Għallu isma' badi traduċi l-Bibja u jgħidlek f'intervista ma' Sidrot. Għalhekk, smajta? Vera, għandek raġun, Sidrot. Mela, nefaħ fuqi. Qed jgħidha, Ġesu derlu nefaħ fuqi biex inkun kapaċi nagħmel dal-proġett. Isma' di. U minnu fih ħassejt downloads. Irċevejt downloads. Kien qisu tpoġġit fija ċippa. Ingħatat kuntatt fija biex nisem aħjar, biex nifhem l-iskrittura aħjar nitraduċi. Għandu bżonn waħda Pastor Polek jieku, ċippa bħal dik jekk konti franka xogħol. Mela, bis-serjetà ġifieri, dan huwa l-mod. Però, isemgħu fl-istess intervista ma xaw taraw l-erezija, nitqu mija serja dina. Fl-istess intervisti iktar quddiem jagħmel claim illi waqt waħda mill-mawrid tiegħu il-ġenna, da jgħidulu heavenly tourism issa, is-serjetà, kulħadd ġie u sejjer il-ġenna, mhix qed niċċajta. F'waħda minn din il-mawra, Dan Simmons ra ktieb Ġwanni 22. Ovvjament, kapitlu li ma jeżistix. Kien ħajsirqu għax qala jekk nieħdu lura dana, u Ġesu qabdu. Għallu le, tieħdux. Għallu erġa' mur lura, għallu dan il-kapitlu, dan il-ktieb, jekk inti tirċivjuh taddih lil-dinja, ħajġib stejqin ta' barra minna. Imma mhux għalissa. Meta jasal iż-żmien nerġa' nsejjaħlek tiġi fil-librerija tal-ġenna għax hemmhekk kien fil-librerija tal-ġenna u ntik dal-kapitlu ġdid. Dan huwa Brian Simmons. Inkwetanti, inkwetanti kif Dan Simmons x'għamel. Da biddel ruxma ta' kliem. Da biddel ruxma ta' kliem mill-Bibja għalfejn biex jagħti l-impressjoni li l-Bibja qed tissapportja u tippromovi d-dottrini NAR. Okay, issa din it-traduzzjoni jew aħjar kif iddeskrivuha xi wħud dan il-manwal għall-NAR għax hekk sar dan. Issa hija mħadna. Okay, din it-traduzzjoni issa qed iħadnuha jgħalmuha u jippritkawa l-għalliema tal-NAR. U minu ġej warajhom iż-żgħar iż-żgħażagħ daw ħajjisemgħu kwotata propju din l-edizzjoni tal-Bibja. Jiġifieri din hija xi ħaġa inkwetanti ħafna. Infakkarkom illi hawnhekk l-NAR mixjin fuq il-passi tas-setet. Mhux hekk? Tafu illi pereżempju l-Jehovah Witness għandhom l-NWTU, New Translation, New World Translation. Jon kella il-JST, Joseph Smith Translation tal-Mormons. Dawn qed jimxu fuq l-istess passi tas-setet maġġuri. U hija inkwetanti. Inkwetanti għal dawk li ġejjin wara li ħajkollhom dil-Bibja li fehem dawk il-frus determinattivi biddel il-kliem biex imexxi l-qudiem it-tagħlim NAR.
Mela, dottrina ewlenija, din tajjeb li ntuwana importanza. Id-dottrina ewlenija ta' tal-moviment x'inhi il-kariga ta' apostlu. Sawattilkom lej edha fil-qalba, apostolik. Fl-armata tal-NAR l-apostli huma l-ġenerali. Il-ġenerali. Skont il-mexxejja tal-NAR, il-Knisja għal dawn l-aħħar 1800 sena minħabba li kienet nieqsa, ovvjament, mill-apostli, kienet qisha armata bla ġenerali. Bis-soldati jisparaw bla d-doċ, ħadd ma jmexxihom, ħadd ma jtihom l-ordnijiet u għalhekk għamlet il-sfroġa skont huma li għamlet għax ma kienx hemm il-ġenerali biex imexxuhom. Però fl-2001 kif għattilkom l-istampa nbidlet għaliex Alla reġa' rrestawra dawk il-karigi ta' apostlu u tħanna fit-tieni era apostolika. Għall-NAR il-pastors, elders, diakni li bħalissa timexxu knisja di ripetuha, huma sempliċement soldati tal-infanterija, bla qawwa, dajfin, mu m'għandhomx firepower sopranaturali, okay? Il-pastors dawn għalihom xejn, ma jiswew xejn. Għandhom bżonn iwarbu. Okay? Appena jwarbu minn nofs jieħdu over huma l-apostli. U l-Knisja mbagħad ħadd ma jkun jista' iwaqqafha. Fil-ktieb tiegħu Apostles Today, Biblical Government for Biblical Power, anke l-isem jgħidilna ħafna, Wagner jagħti deskrizzjoni ta' dawn l-apostli. Hemm ruxmata tipi u kategoriji ta' apostli, ġifieri qas nibdew nsemmuhom għax ngħajjew apostli vertikali, orizzontali, apostli fuq ix-xogħol ekklesjastikali, funzjonali, territorjali, ambassadorjali, ruxmata tipi ta' apostli, ma interessanix essax. Però valla pena nsemmu x'suppost jagħmlu daw. Għax Wagner jgħidilna x'suppost jagħmlu daw l-apostli, tajb nkunu nafu, għax fostna nibdew naraw ukoll, jekk mhux diġà bdejna naraw, min qed jieħu dar wol u nindunaw b'dak li jibda jagħmel. Mela, jgħidilna din lista mhix kompluta kelli naqta' ġifieri minnha u nipprova nagħżel l-iktar importanti. Li kull apostlu jagħmel sewwa, mela hemm dawk li ħajdilkom kull apostlu ħajamilhom. Number 1. L-apostlu jirċievi rivelazzjoni, jew direttament minn Alla, jew mill-profeti. L-apostlu jifforma viżjoni ġdida għall-Knisja. Okay? Dejjem ibbażata fuq rivelazzjonijiet li jkun irċieva minn Alla jew mill-profeta. L-apostlu ħajmexxi l-Knisja fit-taqbid spiritwali fuq quddiem. Jigverna u jmexxi l-Knisja b'awtorità straordinarja, iwellet ministeri ġodda, iwellidhom hu bl-anointing, jibda proġetti wassalhom sa tmiem anke billi jippjana u jġib il-finanzi biex isiru dawn il-proġetti u jkabbar il-leaders tal-futur. Imbagħad tina list oħra mhix kompluta din ħanajdilkom li total xi apostli, mhux kollha dawn imma, number 1, daw jaraw il-Ġesu personalment. Okay? Xi apostli wkoll li wettqu manifestazzjoni straordinarji bħal sinjali miracolużi u ġubijiet. Isofru persekuzzjoni, anka fiżika, ma b'mod speċjali għax jikkritikawhom daw, isumu spiss u jissejħu sawmiet kongregazzjonali jew nazzjonali min huwa attent jaf diġà għaw xi apostlu qed jagħmilha dina, isumu huma u jissejħu lin-nazzjon għal sawm nazzjonali. Ikeċċu d-dimonju u l-ispirti u jkissru l-magħmul u s-saħħtiet. Però aħna l-interessana huwa x'għandha xi tgħid il-Bibja dwar l-apostli. Okay, u tajjeb li fuq hawnhekk maħniex ħanagħmlu studju, okay, ta' teoloġija kollha ta' apostlu, però ħanajdilkom fuq. Ftit sibijiet biex tifhmu sew il-Bibja x'għandha xi tgħid fuq l-apostli. Għaliex il-kelma apostolos bil-Grik literalment tfisser xi ħadd mibgħut. Okay? Hekk tfisser. Però fit-Testament il-Ġdid insibu il-kelma apostolos użata f'żewġ modi. U din id-distinzjoni ġieli smajtuha forsi taraw anke fi kliem ieħor bħal diaknu u anzjan, vera? Hemm l-anzjan il-kariga li huwa l-elder, il-pastor, mbagħad hemm l-anzjan ix-xieħ fl-età. L-istess kelma, okay? Apostolos l-istess għandha żewġ sinifikati. L-ewwel nett, apostolos hija użata b'referenza għal kariga governattiva ta' apostlu, okay? Dawn irreferu għalihom bħala l-apostli ta' Kristu. Apostli ba' kbira. Okay, capital A, 12. All right, 12.
Dawk maħtura personalment minn Ġesu li kellhom ir-rwol uniku li jqiegħdu s-sisien tal-Knisja darba l dejjem. Okay? U jkunu huma stess il-pedament tal-Knisja. Fl-Apokalissi 21 vers 14 b'referenza għal Ġerusalemme il-ġdida naqraw illi l-ħajt tal-belt għandu 12 il-sis, 12 il-pedament, u fuqhom 12 l-isem ta' 12 l-apostlu tal-ħaruf. Pawlu nnifsu jaħraf dan meta f'Efesini 22 dwar il-Knisja talla dwarna jgħidilna illi l-ewwel aħna mibnijin fuq is-sisin jew is-sis tal-apostli u l-profeti bi Kristu Ġesu nnifsu bħala l-ġebla angolari. Okay? Mela għandna daw l-apostli. Tajb li ngħidu li flimkien ma' 12, però mhux wieħed minnhom, Pawlu kollu meqjus bħala apostlu speċjali dan, kif jgħidu barra miż-żmien missjoni speċjali unika għal-ġentili. Però apostolos hija wkoll użata f'sens ieħor u b'referenza aktar ġenerali għal dawk li huma mibawtin. Okay? Pereżempju fost daw insibu msemmijin bħala apostli f'dan is-sens. Il-Barnaba, l-Androniku, l-Ġunju, possibilment oħrajn bħal Titu u Epafroditu. Dawna huma l-apostli fis-sens wiesa tal-kelma, bħala dawk mibawtin, ikkummissjonati. Allura f'da sens nistgħu ngħidu li llum kull evanġelista huwa apostlu f'dan is-sens, kull missjonarju huwa apostlu f'dan is-sens, mhux hekk għaliex huwa mibgħut. Tajjeb, u għalkemm dawn l-apostli bej żgħira, all right, mhux b'kapital A, bej żgħira bekk niddistingwhom anke meta nikdbu, kellhom funzjonijiet importanti fil-Knisja, però ma kinux jeżerċitaw l-istess livell ta' awtorità tal-apostli ba' kbira ta' 12. Din hija ċara. Mela l-claim tal-NAR li llum il-ġurnata hawn apostli ba' kbira, l-kariga ta' apostli, ġifieri l-kariga governattiva fil-knejjes hija waħda falsa. Fil-fatt, ħanajdilkom għaliex raġunijiet. Number 1, kif rajna 12 kienu uniċi. Sawa, kellhom kariga u rwol speċjali x'għadna tqejjid tal-pedament tal-Knisja. Dan lest. Dan sar. Ma nistgħux nerġgħu inqedu il-pedament meta diġà sar number 1. Ma tagħmilx sens. Ora ġifieri l-ewwel nett, it-12 kienu l-sisien, il-pedament, u dak sar darba l dejjem. It-tieni, biex xi ħadd ikun apostlu ta' Kristu kbira, rid ikollu 3 kwalifiki. Alright, nfakkarhomkom xi ħud minnkom ta' fuq. Number 1, irid ikun raba għajnejh Kristu xuxtat, ġifieri kien xut okolari. It-tieni, irid ikun ġie magħżul u maħtur u kummissjonat personalment minn Kristu, ġifieri Ġesu jkun qallu u batu u kommissjonah. U t-tielet, irid ikollu l-abilità li jwettaq il-mirakli, sinjali u ġubijiet li fejja il-morta qajjem mill-mewt mingħajr fallimenti. Mingħajr fallimenti. U dan narawh fl-Atti. Ġifieri l-apostli wkoll ba' kbira daw it-3 kwalifiki jissodisfawhom mingħajr dubju ta' xejn. Okay, mela, biex inti tkun apostlu ta' dan it-tip, kif qed jikklejmjaw l-NAR, irid tissodisfa daw 3 kwalifika. U ħadd minn l-apostli moderni ma jissodisfahom. Mhux waħda jew 2, it-tliet tal-huma. Okay, ġifieri dik hija wkoll raġuni li hija claim falsa. Oħra, m'hemmx evidenza, okay, biblika li tassapportja dan il-claim li l-kariga ta' apostli reġa' ġiet fis-seħħ. Xi ġifieri? L-ebda waħda mit-3 skritturi użati għax bħal dejjem jużaw l-iskrittura kif għadna l-ġimgħa l-oħra. Dawn jużaw Efesin 4:11, Efesin 22 u l-ewwel Korintin 12:28. Fir-realtà bda waħda minn dawn ma tissapportja l-claim tagħhom. Għaliex? Għaliex apparti li l-kariga ta' apostlu kif għadna hija xi ħaġa esklusiva u kienet temporanja wkoll għal xi żmien, l-uniċi żewġ karigi, okay, ta' awtorità fil-Knisja kellhom ikunu huma identifikati tal-anzjan u ta' diaknu. All right? Fil-fatt fl-Atti naqraw illi meta Ġuda kellu bżonn jiġi replaceat, għażlu l-Mattija. Okay? Qatt ma kien hemm bżonn jerġgħu ħanajtek iċ-ċirku tal-apostli wara jibdew imutu anke ġabu wara li miet, qatt ma kien hemm bżonn li jerġa' jiġi replaceat. Okay? Kull ma ġie replaceat kien Ġuda li tradixxa l Ġesu Mattija.
U dak jurina li l-kariga tagħhom kienet temporanja għal żmien u mhux tiġi ripplejsjata jew tkompli. Barra minn dan, l-Iskrittura mattina ebda talim u informazzjoni ta' kif kellhom jinħattru kieku l-apostli. Mentri meta naqraw dwar l-anzjani, il-pastors, l-elders u djakni x'insibu informazzjoni kif għandhom jinħattru. Kieku Alla ried illi il-kariga governattiva tal-apostlu profeta titkompla, ċertament kif għamel fejn jidħlu l-anzjani u djakni kien itina d-direttiva ta' kif jinħatru. Mentri dana ma nsibux. Jiġifieri fuq nikkonkludu mela illi daw l-apostli tal-NAR huma apostli? Iva da, huma apostli. Imma la huma apostli ta' Kristu, la huma apostli tal-Knisja, imma huma apostli foloz. U fil-fatt, Tieni Korintin jiddeskrivihom sew fejn jgħid għax it-talin huma apostli foloz. Ħaddiema frodulenti li jqarqu li jittravestu lilhom infushom f'apostli ta' Kristu. Ewa aħna konvinti li din il-claim hija claim falsa. Mela, jekk fl-armata tal-NAR l-apostli huma l-ġenerali, x'inhu huma l-profeti? Is-secret agents. L-aġenti segreti. Secret intelligence agents. Għaliex dawn għandhom karika wkoll ta' tmexxija. Ġifieri dawn għandhom l-istess awtorità biex jitfit mal-apostli jmexxu l-Knisja, ħajiddiriġuha fir-rebħa li hemm f'moħħhom. X'inhu r-rwol tagħhom daw? Daw jgħidulna li number one, daw ħajrċievu dejjem rivelazzjonijiet ġodda. Dejjem rivelazzjonijiet ġodda. Alla ħajtihom informazzjoni fil-ħolm jew viżjonijiet. Number one dwar il-pjanijiet tal-għadu x'qed jagħmel ix-xitan x'beħsibu jagħmel, ħajurihom minn qabel. Ħajurihom il-mod li Alla jopera u x'ħajamel fil-futur kif ħajopera. Ħajtihom kif għadna strateġiji dejjem ġodda, kif tattakka u terbaħ l-għadu. Dejjem rivelazzjonijiet biex jelbu l-Satana u tavvanza is-satna tal-Alla. Dawn għandhom awtorità jgħidulna straordinarja saħansitra daqs l-awtorità li kellhom il-profeti tal-Patt il-Qadim. L-istess awtorità, li testendi l-awtorità fuq individwi, fuq knejjes u fuq nazzjonijiet. Il-profeta għandu awtorità fuq individwu, fuq knisja, fuq nazzjon. U kif jagħmel dan? Ħanajdilkom kif. Skont Wagner l-individwu, il-profeta, ħajprofetizzalu. Kif? Number one. Ħajikxef, il-profeti jikxfu jagħtu wkoll jattivaw id-doni spiritwali. Niġi fuqek u ngħidlek li jint għandek xi don spiritwali għax urin il-mulej u nattivaħulek activated, isek nafaslek il-buttuna ħajibda jaħdem. U anke nqed idejja fuqek biex inti tibda topera f'dan id-don. It-tieni, ħajikxfu r-rida tal-Alla, issa hawnhekk nibdew nitlu fil-perikolus. Ħajikxfu il-profeta ir-rida tal-Alla għall-individwu b'mod speċjali f'dawk l-affarijiet li l-Bibja ma titkellimx fuqhom. Jiġifieri, il-min tiżżewweġ, li ma xogħol tieħu, fejn tmur toqgħod, x'karozza tixxi. Il-profeta jipprofetizzalek anke b'mod individwali. Jiġifieri x'deċiżjoni tieħu fin-negozju, eċċetera, eċċetera. U jikkonfermaw ukoll xi deċiżjoni illi Alla urik. Ovvjament inti terġa' tmur għand il-profeta u tgħidlu isma' niżżewweġ il-dik, tikkonferma u jgħidlek iva. Mhux biss il-profeti x'ħajamlu? Ħajidentifikaw bir-rivelazzjoni l-erq tal-kawża fejn ikun hemm mard, ismgħu di problemi psikoloġiċi. Il-profeta ħajrivelalek għaliex inti marid, minn fejn ġejja dik il-problema, anka psikoloġika u anka mard ieħor. U dan ħajriżulta allura kif jurik fiex f'ħelsin u fejqan immedjat. Law jurik minn fejn ġej inti dak il-ħin kif jurik tfiq u tinħeles minn kwalinkwa problema, minn kwalinkwa mard fiżiku u psikoloġiku. Lil-knejjes dawn huma ftit, daw provajt nażel fil-lista ta' x'jagħmlu profeti hija twila, għażiltilkom ftit. Mela, dak lill-individwu. Il-profeti wkoll għandhom awtorità u ħajprofetizzaw lill-knejjes. Kif? Jikxfu tibdil ta' direzzjoni. Ħajajt isma' għandna bżonn nbidlu l-pastor, għandna bżonn nbidlu kwalinkwa ħaġa,
ħajġi l-profeta u għax Alla rivelalu ibiddel id-direzzjoni ta' Knisja. Okay? Ħajċara l-viżjoni ta' Knisja, jekk xi ħaġa għandna mhix sejra sew, ħajerġa' jiċċarajna biex jgħidlek u x'qed nilħu lan ta' Alla. Barra minn hekk ħajikxfu wkoll meta xi demonji ikunu ħajinfiltraw u ħajinfluwenzaw xi attività tal-Knisja. Il-profeta kollu rivelazzjoni u jgħidlek isma' ħa tagħmlu dak l-awtru, hemm ġiex demonji bl-isem ħajkunu qegħdin hemm attakkawhom. Dan huwa l-xogħol ta' profetizzar tal-profeta. Barra minn hekk ħajipprofetizzaw ukoll lin-nazzjonijiet. Kif? Dawn jidentifikaw id-demonji maġġuri ta' kull belt. Din nitkellmu fuq għal-ġimgħa li ġej jekk Alla jrid. Jekk hemm belt, dak hemm demonju qed jieħu ħsiebha. U allura jgħidulek isma' dak huwa d-demonju, mela ma dak irridu niġġieldu nitqabdu, jagħtu profeziji saħansitra lill-mexxejja. Okay, il-President u l-Prim Ministru daw ħajtuh profeziji x'ħajjiġri fil-pajjiż. U wkoll permess din hawnhekk tidħol il-Word of Faith, permess tal-Word of Faith ħajoħolqu saħtiet u pestilenzi fuq il-nies ħżiena u biex Alla permess ta' daw jitturmenta l-edewwa tiegħu. Jipprofetizzaw fuq nazzjonijiet biex Alla jisħed u jeqret l-edewwa tiegħu. Dan jagħmluh b'mod individwali, okay, ras imbras, però wkoll jagħmluh fil-ġemat u jagħmluh ukoll fuq il-YouTube channels. Ġifi dawna jalla ma tarawhomx tamma meta tara il-professiji dawna kull jum imorru fuq YouTube għandhom iċ-channels u jipprofetizzaw. Dan huwa l-modi, mhux biss. Jipprofetizzaw ukoll permezz ta' kunsill ACPE, mhux ICPE. Għaw dak li jgħidulu l-Apostolic Council of Prophetic Elders. X'inhu da? Xi 20-25 profeta tal-NR daw jintaqgħu fil-bidu ta' kull sena. Jiġbru profesiji, joħorġu dokument, speċi ta' din hija l-kelma ta' Alla għas-sena 2018. Di jagħmluha fil-bidu tas-sena. Interessanti jew redikola ma nafx, illi dejjem ikun hemm disclaimer. Dawna mad-dokument jekk tarawh ikun hemm disclaimer li jgħid fost affarijiet oħra, il-profeziji daw mhux neċessarjament se jseħħu f'dis-sena, imma bli jseħħu fuq medda ta' staġun. Jiġifieri fuq żmien itwal u mhux speċifikat. Mela dik kelma tal-mulej l-2018 imma mhux bil-forsa jseħħu fl-2018 jistgħu jseħħu 10 snin oħra. Jiġifieri. Għaliex dil-mentalità, għaliex aħna nevalwaw il-profeti, kif ngħidilkom, hemm mod li tevalwa, tafu x'testijiet jużaw il-profeti tal-NR biex jagħmlu evalwazzjoni tagħhom, ħansemmilkom tnejn. Dawn huma testijiet ġifieri li l-leaders jevalwaw profeta jew professiji. Number one. L-ewwel li jgħidula di inner witness test. Mela l-ewwel test biex inti tkun taf u tevalwa professija x'minn Alla jew le, jgħidula l-inner witness test, ix-xhieda interna. Isimgħu di. Ix-xhieda tal-Ispiritu Santu ġifieri flimkien max-xhieda tiegħek. U din ix-xhieda spiss tkun akkumpanjata b'xi sensazzjoni fil-ġisem, x'imkien bejn l-istonku u s-sider. Serjeta hawnhekk titħossha din. Okay? Bill Heyman wieħed mill-kbar dan jgħid hekk. A negative spirit witness with a message of either no, be careful, or something's not right, usually manifests itself with a nervous, jumpy, or uneasy feeling, a deep, almost unintelligible sensation that something is not right. X'imkien hawn tħossha. U biex tkun taf professija autentika jew le għajdinna, there is a deep, unexplained peace and joy, a warm, loving feeling, or even a sense of our spirit jumping up and down with excitement. X'inhu dal-spirit jumping up and down with excitement ma jgħidilniex. Sintendi, dejjem hand in hand ma di taf xemm enfasizzat ukoll li l-moħħ huwa tfixkil. Li l-moħħ f'dan l-evalwazzjoni huwa tfixkil. Fil-fatt jgħidilna Heyman, moħħna ġieli jgħidilna no u ġieli our spirit says go. Moħħok jgħidlek no, imma the spirit jgħidlek go. Our soul may say I don't understand, while our spirit says it's fine, don't lean on your own understanding. U allura ma taħdux bi kbira meta taraw dawk il-professiji left, right and center li jġibu lek għajnek wara widnek. Dak l-ewwel test.
hawnhekk tħossu. It-tieni taf x'inhu? Spiritual overseer test. Jiġifieri, mela inti tkun taf profesija. Hix vera jew le, issaqsi lill-pastor. U jgħidlek, jiġifieri tmur fuq is-sopristant, fuq il-leader spiritwali u kull profesija inti trid tissottomettiha lilu. Sintendi hu mbagħad is-sens komuni jgħidlek irid juża t-test ieħor imbagħad, mhux hekk għax hu mbagħad irid jiddetermina hix vera jew le. U allura mbagħad il-pastor ikollu jagħmel pass lura u jerġa' jara jħoss xi ħaġa li tikkonferma. Tistgħu timmaġinaw jekk profeta jikkoreġi l-pastor kemm ħarħossa li minn Alla, u l-problemi kollha li toħloq. Jiġifieri dawn huma testijiet li jipproponu biex profezija u l-profeti jkunu evalwati. Però l-Bibja tatina testijiet biex nittestjaw il-profeti u l-profeziji. Ħansemmu waħda, tafu għaliex? Għax dina jfalluha. Mela allura inutli nsemmu l-oħrajn, għax ma tagħmilx sens. Għaliex il-Bibja t-testijiet li tatina tal-profeti wkoll l-istess kif għadna irridu jgħaddu minnhom kollha. Jekk inti teħel f'wieħed, alright, m'intix profeta, u jien ħansemmilkom biżżejjed waħda. Għax f'di jeħlu, mela allura nurt li jgħaddu fl-oħrajn kollha. Alright, x'inhi? Is-seħħ tal-profezija. Il-Bibja, it-test primarju hija the fulfillment test. Mela, dan huwa l-iktar test importanti li l-profeti tal-NAR jirrifjutawh. Isma'wa din, għaliex? Għaliex dan jitlob li kull ma profeta jħabbar, jew jibbassar, iseħħ. Dejjem. Mod eżatt, mod preċiż, indubjament. Dak tgħidilna l-Bibja fil-fatt, f'Dewteronomju 18 naqraw. Jekk inti tiġi biex tgħid f'qalbek, kif narfu l-kelma li ma tkunx mill-mulej? Dan jiġri meta l-kelma li jgħid il-profeta f'isem il-mulej ma sseħħx u ma jiġri xejn. Dik il-kelma ma jkunx qala l-mulej, ikun qala l-profeta bi preżunzjoni. La tibżax minnu. Fulfillment test. Isseħħ. Però skont bil-Hejmen sma'wa di, il-profeti jammettu. Il-profeti tal-NAR jammettu jaqblu li l-profeti tat-Testament il-Qadim ridu jkunu 100% korretti. Imma jgħidulna da ma jgħodx għalihom u tafu għaliex? Isma'wa ta' għaliex? Kif jiġġustifikaw il-profesiji ruxmata profesiji foloz? U mhix qed nesaġera da, hawnhekk għandi li Mike Bickle tal-IHOP ammetta li 80% tal-profesiji jkunu foloz. Da mhux jien qed ngħidha, Mike Bickle ammetta isma' aħna profeti tagħna 80% mill-profesiji tagħhom foloz. Ammettja, kif jiġġustifikawha? Għaliex jgħidulna il-profeti tal-Patt il-Qadim ma kellhomx u ma natawx grazzja li natanaw aħna tajna aħna. Aħna għandna iktar grazzja għax aħna qed ngħixu fil-grazzja. Mela Alla lilna itin iktar leeway iħallina x'aħna m'għadniex qed ngħixu fil-Patt il-Qadim. Dik hija waħda mill-ġustifikazzjoni mela allura Alla jaċċetta. U mhux biss hekk jgħidulna, nisma' wara kollox mhux il-koll nisbaljaw, mhux il-koll bnedmin jgħidulna, allura anke aħna profeti bnedmin, bħal dak li qalu l-profeti tal-Patt il-Qadim mhux ukoll kienu bnedmin u xorta ma fallewx fil-profeziji, imma din hija l-attitudni tal-profeti. Qisu ma ġara xejn. Din hija inkwetanti. Li bniedem jipprofetizza darba oħra f'isem Alla, jaża u għandna listi ta' profeziji li jasqu u qisu ma ġara xejn. Qisu ma ġara xejn. Jipprofetizzaw bla doċ. Ġifieri din hija ħaġa li jiddispjaċik u forsi nkun qed nirrepeti dak li għadna l-ġimgħa li għaddiet għaliex m'hemm ħadd li jisfidhom, m'hemm ħadd li jażżar da jmur u jgħidlu isminti taf li senilu jew xi xhurilu għattek u da ma ġara xejn. M'hemmx għax ma nistgħux immissu l-midlugin tal-mulej anke f'dal każ. Ħadd ma jażżar. Allura ma jdejqux jipprofetizzaw għax kulħadd qiegħed hemm u joqgħod għalli jgħidulhom huma. Jiġifieri nerġgħu naffermaw bħal madna l-Apostli illi fejn għandha x'taqsam li gvernar tal-Knisja il-kariga governattiva ta' profeta ċertament li mhix f'nofsna. Mela, ħanajdu kelma fuq l-armata li semmejtilkom ta' nies li jagħmlu l-mirakli.
Miracle Working Army. Dina l-armata jużaw diversi smijiet, forsi ntaqgħu magħhom. Ġili jsejħula Joel's Army, l-armata ta' Joel, il-Manifest Sons of God, l-uliet manifestati talla għal din l-armata, u anki skont Rick Joyner the Spiritual Delta Force. Il-Delta Force, din hija l-armata. Okay? Skont huma hemm ħafna tagħlim u pereżempju f'din id-dottrina hemm ukoll id-dottrina tal-Allazzar li semmejtilkom, mħalta magħha. Però skont huma dawk in-nies kollha li jirċievu r-rivelazzjoni tal-Apostli b'mod regolari, mela jekk inti qed l-Apostlu l-Profeta qiegħed jirrivelalik u inti qed tirċievi dejjem tavvanza sakemm tkun manifestat muri li inti iben talla. Okay, ġifieri din xi ħaġa bil-mod il-mod illi kif iktar ma tkun irrivelat x'ħadd jiġri, ħateleb il-mart fil-ħajja tiegħek, saħansitra jgħidulna li l-Manifest Sons of God ħajjelbu anke l-mewt. Mhux ħajmutu, ħajibqgħu jgħixu fuq din l-art għal snin twal. Okay, il-frekwenza ismaw dawn. Il-frekwenza u l-kobol tal-mirakli li ħajamlu din l-armata ħatkun bla preċedent. Ġifieri, Mike Bickle tal-IHOP jiklejmi hekk. Il-mirakli li naqraw fl-Esodu u fl-Atti se jkunu immultiplikati u maqudin flimkien fuq livell globali. Skont Mike Bickle. Mhux biss, imma tant ħajkunu eġubijiet u sinjali straordinarji illi l-mirakli li jagħmlu l-profeti u l-apostli ħdejhom jidhru ħaġa ishom ta' kuljum. Every day isiru. Bill Johnson tal-Bethel Church jgħidilna anki l-mirakli l-iktar straordinarji ta' Ġesu jinqabżu bil-mirakli li jsiru fl-aħħar ta' żmien. U kien hemm min qal kif tista' tqajjem xi ħadd iktar mill-mewt milli qajmu Ġesu. Tista' tagħmel iktar dik? Ma tistax issir. Redikola. Jekk tridu redikolu, jisemgħu Rick Joyner x'jgħid. Wara l-ħwejjeġ li qed jagħmlu dawk li jservu l-mulej fl-aħħar tal-żminijiet din l-armata, bil-kemm nibqgħu niftakru l-qsim tal-Baħar l-Aħmar. Għalina l-qsim tal-Baħar l-Aħmar ta' Mosè jiġi xejn, ninsewa. Joyner u iktar speċifiku u ħanajdilkom x'ħajamlu daw in-nies il-Kristjani f'din l-armata. Fost affarijiet oħra, again, kemm jista' jkun tajt. Number 1, dawn ħajfejqu kull pazjent fl-isptarijiet anki tal-moħħ billi qegħdu dejhom fuq il-bini. Fuq il-bini. Tmur qed idejhu jfejjaq sptar sħiħ, anke sptarijiet tal-moħħ. It-tieni, b'kelma waħda ħajwaffqu u jiddevjaw l-arar, il-maltempati, l-uragani, b'kelma waħda. Daw ħajkunu kapaċi jagħmluhom every day, ġifieri xi ħaġa normali. It-tielet, ħajkollhom l-awtorità fuq il-liġijiet naturali kollha. Fuq il-liġi tal-gravità, ġifieri naħseb ħajtiru jindaw, fuq iż-żmien, fuq l-ispazju, fuq il-massa. Awtorità fuq il-liġijiet kollha. Ħajkunu kapaċi jimmultiplikaw b'mod regolari l-ikel u r-riżorsi. Regolari. Ħajskopru jikxfu kuri, ismawhom, għal mart inkurabbli permezz tal-kelma profetika. Okay? Ħajprofetizzaw kuri li s'issat m'għandniex. U mhux hekk ta' daw kollox ħajkunu ħajafżaw minn qabel li ħajamluhom, ġifieri mhux ħajġu hekk, ħajafżaw, ġifieri da ħajqum profeta u jgħid ġim oħra ngħidilkom il-kura għall-kanser. Hekk, ġifieri mhux biss ħajafżawhom minn qabel. Da x'ħajwassal biex isir il-ħsad tal-aħħar żminijiet fejn aktar minn biljun ruħ jgħidulna ħajkonvertu. Mela, kelma dwar it-tfal u żgħażagħ għaliex. Għaliex f'din l-armata, okay, tal-NAR tingħata priorità lit-tfal żgħar u liż-żgħażagħ. Daw sejħulhom the Samuel Generation. Skont il-leaders tal-NAR, bħal Rick Joyner, Bill Heyman u oħrajn, għalla qed iqajjem kumpanija ta' tfal u żgħażagħ li ħajmexxu din l-armata huma wkoll flimkien mal-profeti u l-apostli tal-aħħar ta' żminijiet. Pereżempju, Kids in Ministry International hija l-ikbar ministeru tal-NAR, enormi, u immirat lejn tfal.
Okay, di fih mbagħad xeba ministeri oħra bħal power clubs jgħidulhom the School of Supernatural Children's Ministry lil daw it-tfal. Tfal żgħar li aħna ndaħlu nhar ta' ħadd hawnhekk mhux iż-żgħażagħ nitkellmu fuq it-tfal. Dawn jgħallmuhom, okay, u jitrejnjawhom permezz ta' talks, permezz ta' manuals, tista' taraw il-manuals, letteralment. Kif min eta żgħira ifejqu l-morda, jagħmlu l-mirakli u jiżviluppaw poteri mirakolużi minn mindu tfal. Pereżempju f'Bethel dejjem imorru hemm, il-pastor ta' tfal ċertu set dal jgħallem u jitrejnja tfal fil-laqat biex jikkomunikaw u jitkellmu mal-anġli. Jikkomunikaw, tarawhom daw lezzjonijiet online. Ikeċċu d-demonji, jinterpretaw il-ħolm ta' xulxin, jipprofetizzaw, ukoll dina ġifieri tal-biża' kif qajmu xi ħadd mill-mewt billi dawru xulxin fit-toilet paper bħala mumja jitolbu qajmu xulxin. Daw kollha l-tfal qed jgħallmuhom, ġifieri jaraw għax dawn huma Samuel generation u minn issa qed nittrenjawhom fis-sopranatural. Okay? Attenti meta tintaqgħu, all right, attenti meta tintaqgħu ma' xi ministeru ta' tfal. Għax aħna forsi ma tantx ikunu attenti fiha vera, però ta' tfal attenti, b'mod speċjali issa jekk jkun hemm xi influenza ta' dal-moviment. Iż-żgħażagħ. Nista' niggarantilkom li ż-żgħażagħ huma fil-mira tal-NAR. U ħansemmilkom żewġ ismijiet, okay, għaliex it-tnejn ħerġin mill-Knisja ta' Bethel biex tevitawhom daqs il-pesta. U xi wħud forsi mhux qegħdin hawnhekk ħajċassaw x'in insemmi forsi t-tieni waħda għaliex dawn huma teddida serja. Okay, u nistgħu nagħmlu taħdita fuqhom biss, imma ħanippruvaw ngħidu biss xi ħaġa. Il-Bethel School of Supernatural Ministry, skola, seminarju f'Bethel fi eluf ta' żgħażagħ jitalmu ovvjament jidħlu f'skola wara jħallsu kemm xa flus mhux ħażin, u jitalmu kif jagħmlu l-mirakli, jipprofetizzaw, ifejqu lin-nies, u l-affarijiet soprannaturali kollha. Issa biħajja li dawn qed jagħmlu ħerba. Daw saħansitra qed jibatuhom barra fit-toroq, gruppi, iwaffqu lin-nies fis-supermarkets, jitolbu fuq in-nies, jipprofetizzaw, kien hemm każ fejn spiċċaw il-qorti fejn xi ħadd kellu accident, daru miegħu minflok ċemplu l-emerġenza, wieħed stennewh ma jġib il-Bibja biex jitolbu ħajfejquh. U spiċċa ġifieri ħażin, huwa mutellahom il-qorti. Straġi sħiħa. Ġifieri minn din l-iskola of Supernatural Ministry li ħirġa minn Bethel. Okay, ġifieri til-iskola jekk nibdew qas nispiċċaw, però għodu attenti minna. It-tieni jisem, u da forsi xi wħud minnkom tafu il-Jesus Culture. Ġieli smajtu bil-Jesus Culture? Hawn Malta għandna ġenerazzjoni Ġesu min jaf ħadu biex aħna hawn Malta nikkopjaw. Jesus Culture, ġenerazzjoni Ġesu min jaf. Jesus Culture huwa l-ikbar u l-iktar worship band, okay, popolari fid-dinja bħalissa. Okay, meta tsemmi l-Jesus Culture, flimkien mal-Hillsong huma l-iktar żewġ worship bands Kristjani kontemporani li qed jinfluwenzaw id-dinja. Okay, dawn huma meqjusa l-Ingliżi jgħidu the tip of the spear tal-NAR. X'jiġifieri the tip of the spear tal-NAR? Jiġifieri li l-Jesus Culture jintroduċi lin-nies dritt għal ġol NAR, dritt. Dak huwa xogħlu. Dan għaliex l-ewwel nett huwa ministeru għal worship band tal-Bethel Church. Li hija l-fossa ħanajdu hekk li minn hemm joħorġu l-ereżiji kollha. Dan huwa l-worship team temmek. Jiġifieri tistgħu timmaġinaw x'ħireġ li l-Bethel Church huma l-iktar ministeru influence bil-qawwa tal-NAR, okay? Il-Jesus Culture huwa l-worship band. Il-mużika tagħhom hija mużika tal-widna, jiġifieri jekk tisma' l-songs tagħhom kif kienet tkun tal-Hillsong fi żmienna, u hija trajenti speċjalment għaż-żgħażagħ. Lan tagħha tafu x'inhu? Daw jgħidu huma, ġifieri leaders tagħhom li ġanna nħossu xi ħaġa. Dik lan, dak lan tal-worship, għaddiju l-worship li nagħtu glorja l-Alla li nkunu edifikat. Lan huwa li nħossu xi ħaġa. Sintendi l-istilu ritmu ripetittiv ipnotiku. Ġifieri il-ġeneru tal-mużika tafu x'inhu? Soaking music ngħidula dina. Soaking music, ġieli l-mużika qastieqaf waqt il-priedka. Soaking music. Okay, ġifieri tibqa' għaddejja.
Karatteristiċi oħra tal-Jesus culture huma l-lyrics. Il-lyrics tal-kliem hemm frażijiet amorużi. Il-lingwaġġ romantiku ġieli iqarreb lejn l-erotiku. Jiġifieri, isek qed titkellem ġuvni u tfajla fis-sodda. U da kollu huwa indirizzat lejn Alla, tal-biża'. Anka l-worship leaders jekk taraw xi clips ikantaw bajnejhom magħluqin dak il-vuċi senswali, etc. Dan huwa il-Jesus culture. Mhux biss nar, nar u nar, fire, fire, fire. All right? Referenzi għan nar, okay, fil-Jesus culture ma tistax taħraba. U jinsew li l-Bibja meta semmi nar, tafa xi tirreferi? Jew għan-nar li jaħarqek vera, jew għal-ġudizzju talla. U kif qal tajjeb Todd Friel, qal li kieku Alla jisma' t-talb tagħhom jew jixwihom kollha jew jiġġudikhom kollha, ma jafux qed jitolbu. Però għall-NAR x'inhu n-nar dik is-sensazzjoni sħuna li inti tħoss li Alla. Dan huwa n-nar anke dik laqqasi biblika. Alright, apparti kemm jitolbu għall-ilma l-ilma rejn. U xi ħadd qal iddeċiedi jew nar jew ilma, fimt, jew inkollu nilabu. Vera nitqu, però il-mużika tal-Jesus culture hija vjal dritt għal ġol NAR u bija jiġbdu n-nies, speċjalment iż-żgħażagħ lejn it-tagħlim tal-moviment. Fil-kunċerti tagħhom anke dina kunu għafu li fil-kunċerti tagħhom mijiet ta' eluf ikun hemm ta' żgħażagħ, mijiet ta' eluf, impressjonanti. Jipritkaw ukoll. Mhux just concert, all right? Hemm il-predikazzjoni, ħanajtek, hemm il-predikazzjoni. Għax il-messaġġi superfiċjali huma xi ħaġa, imma għandek it-tagħlim. Ġifieri mhux just mużika, għandek it-tagħlim fihom. Għalhekk importanti li meta nsemmu Jesus culture, periklu kbir. U jekk intkom ġenituri u għandkom iż-żgħażagħ u jekk minu pastor kontkom iż-żgħażagħ attenti. Jekk qed jirċievu minn hemm għodu attenti għax għandek teddida kbira. Mela, l-aħħar punt, il-mandat tas-7 muntanji. All right, semmejtilkom tiftakru fil-bidu illi din l-armata ħaterbaħ u ħajkollha dominju fuq is-7 muntanji. The 7 Mountain Mandate jgħidula huma jew Dominionism. Dejjem ħafna xi tgħid, però ftit sibijiet. Għaliex fost l-istrateġiji kollha li dawn l-apostli skoprew uruna, strateġiji ta' taqbid spiritwali li ħanitkellmu l-ġimgħa d-dieħla, waħda u l-aħseb l-ikbar hija din. L-istrateġija illi id-dominju tad-dinja jerbħuh meta jikkontrollaw dawk li huma jgħidulhom l-iktar 7 istituzzjonijiet jew setturi li influenzaw is-soċjetà. Okay? Msejħin muntanji. U daw x'inhuma? Dawn huma number 1. Ġifieri ħajsir id-dominju kif jintrebħu daw is-seboljiet jiġi Ġesu. Number 1, l-arti. Ġifieri l-kultura u d-divertiment, l-ewwel għolja. T-tieni, in-negozju u l-ekonomija, l-edukazzjoni, il-familja, il-gvern, il-medja u r-reliġjon. Il-leaders jgħidu li bħalissa daw is-7 setturi kontrollati minn individwi li mhumiex Alla. Daw in-nies tad-dinja jikkontrollawhom. Jekk il-Knisja trid tavvanza l qudiem biex twettaq il-kummissjoni l-kbira, trid tieħu kontroll ta' daw is-7 għoljiet. L-istess kif il-poplu Iżraelijiet jgħidulna kien jeħtieġu jerbaħ 7 nazzjonijiet qabel ma rebaħ l-arti mwiegħda. L-idea qegħdem sabiħa tidher. U għalkemm kull membru huwa mħeġġeġ, kull Kristjan huwa mħeġġeġ biex jinfluwenza l-post fejn qiegħed. Well and good, tajjeb. Mhux hekk? Tajjeb, aħna wkoll ngħidu ismek qiegħed fuq ix-xogħol, influenza, l-medja, influenza, dik hija tajba. Però dan huwa biss bażiku għaliex. L-apostli huma li jridu influenzaw, huma li jridu jitellgħu bil-mod il-mod fuq l-iskala u jiġu f'pożizzjonijiet top, okay, fit-tmexxijiet ta' dawn l-areas. Okay? Dan huwa ħsieb. U aħna hawnhekk lokalment anke noqogħdu attenti. Għaliex dawn huma jekk ħajkonna profeti kif diġà għandna u anke apostli kif għandna, daw żgur jekk ħajimxu fuq dan
fuq dan il-pjan ħanarawhom qed jagħmlu sforz biex jitelgħu jilħqu pożizzjonijiet ta' tmexxija f'daw is-seba' setturi. U daw ħajamluh billi jkeċċu l-ispirti, għaliex bħalissa hemm kull spirtu hemm kull muntanja għandha l-ispirtu territorjali, territorial spirit. Daw kollha bisimhom. Pereżempju ngħidilkom illi Apollun jikkontrolla l-medja. Jezebel tikkontrolla l-arti, il-gvern ħadd li Luċifru nnifsu, kull għandhom daw. U allura l-apposti ħajmorru jiġġieldu direttament flimkien mal-armata bl-istrateġiji li ħajoħorġu ħajerbħu daw is-seba' setturi. Fil-fatt, l-NAR jaħdem non-stop biex u ilu biex jitrasforma s-soċjetà f'dak li għandhom f'moħħhom. Nikkonkludu mela. Semmejtilkom xi karatteristiċi orrajt ta' dan il-moviment hemm ħafna iktar xi ngħidu, tistgħu timmaġinaw. Orrajt jiġifieri huwa suġġett wiesa'. Però semmejtilkom xi karatteristiċi biex anke intkom tibdew tkunu familjari. Ħallejt skos barra u ħallejt l-iktar karatteristiċi biżarri, okay? Però ħansemmilkom xi wħud terġa', xi wħud minnhom. Ħalli forsi jekk għadkom intkomx konvinti mill-periklu ta' dal-moviment, forsi x'inti semgħu dawn, tikkonvinċu ruħkom kemm dassew da mhux talli mhux reformation, imma naħseb m'hemmx kelma niddeskrivuh. Number 1, daw kollha seħħu jiġru dejjem f'Bethel, il-qalba tal-moviment NAR. Number 1, waqt il-worship da kollox dokumentat, Alla jitfa' r-rix tal-anġli fuq il-ġema, rix, taraħ nieżel. U n-nies jitbelgħu, kulħadd jiġbed, rix tal-anġli. Todd Frail, dana kien kummedjant illum, jgħid ħadd missu ħadu waħda u marru ċekkjaw għad-DNA. Jgħid ħajaraw x'DNA għandhom l-anġli. Rix tal-anġli, ovvjament minn ventilation. Darb'oħra abra debija, golden dust. Alla l-preżenza tal-Alla żarna bil-golden dust, nieżla mis-sema. U ħadd ma jinduna li dik xtrawha minn supermarket u tefgħuha minn ġol ventilation system. Però nara n-nies tiċċassa ma kif possibbli? Kulħadd praise God. Iktar, isemgħu di, fire tunnels jgħidulhom daw komuni x'inhi. Ninqasmu, nagħmlu linja twila, noħorġu dejna, mbagħad wieħed ngħaddu u kif tgħaddi minn ġod il-fire tunnel taqbad fl-ispirtu. U m'hemmx għalfejn ngħidilkom x'jagħmlu min jgħaddi minn hemm biex jikkonvinċi li qabad fl-ispirtu. Fire tunnel, mod speċjali li żgħażagħ dina waqt il-kunċerti jagħmlu ilhom ukoll. Christ alignment, isemgħu din. Dawnu jew destiny cards jgħidulhom, tafu x'inhu huma l-karti tal-lob, tarot cards li jużaw fl-okkult. Dawna minn Bethel issa għandhom tarot cards, okay, bistampi ovvjament mhux tal-okkult, fejn imorru fil-firi u ta' New Age u jipprofetizzaw. Tmur inti skont li jaqliblek jipprofetizzalek dak il-ħin x'ħajjiġri fil-ħajja tiegħek. U din hija ġustifikata mill-pastors kollha tal-NAR, ġifieri litteralment prattika New Age u tal-okkult. Litteralment tarot cards magħmulin jgħidulhom Christ alignment. Oħra, drunk in the spirit, dina wkoll jiena rajt ġiex każijiet, tisker fl-ispirtu. Tfajliet, ġuventu, daqsdaw jitilgħu fuq il-park, fis-sakra fl-ispirtu. Jishom boloħ. Tiċċaqla titkellem hekk sejrek u tagħti testimonjanza qisha fis-sakra. Jiġifieri xi ħaġa regolari, drunk in the spirit. Dawn qed jġibuhom anke minn qabel laf it-Toronto Blessing u dak id-daħ bnidem jagħmel sija jipritka jitħaq biss, jiġifieri hawnhekk erġajna naraw dak jisemgħu din id-daq tax-xofar. Dak il-qrun li jdoqqu l-lut, mhux għal xejn dak parti mill-istrateġiji, m'għandniex ċans, però taf għalfejn jdoqquh. Għax l-anġli fis-sema riqdin. L-anġli ħadd qatt ma qabbadhom jagħmlu xejn u dejjem qegħdin hemm m'għandhomx jagħmlu xejn. Mela allura doqqilhom ix-xofar, ħajqumu u ħalli mbagħad kif iqumu tqabbadhom ix-xogħol. Hawn Malta darba għandi kun inti mortux hekk. Darba ġie doq ix-xofar. Kemm il-sen ilu u qasħat
Għalfejn tiddoqqa biex tqajjem l-anġli. Wakey wakey tajdinna il-mara ta' Bill Johnson, hekk qaltilhom wakey wakey, u daqqitilhom ix-xofar, daqqitilhom il-qampina ħajqumu ħajservuna. U l-aħħar mhux inqas grave sucking, grave soaking, mental grabbing, tafu x'inhi di? Ma daw qed jitilqu mill-Knisja. Isibu qabar daw bis-serjetà ġifieri, isibu qabar ta' xi raġel Talla. Pereżempju, naf mhux ħajmur fuq ta' John Bunyan, imma marru fuq ta' John Bunyan nies Talla, sewa li fajnejhom kienu nies Talla. Imorru fuq il-qabar u jitolbu biex l-ispirtu tiegħu li mingħajr jgħidu qiegħed hemm jissowkjaw huma, jirċievu il-mantal tiegħu u mbagħad jgħadduh ukoll iż-żgħażagħ ħaġa ikunu qed jiġbdu dak il-ħin stess. Jiġifieri affarijiet litteralment tal-okkult. Li tmur fuq qabar u din mhix xi ħaġa nerġa' ngħidilkom fringe. Din hija mainline. Grave sucking, grave soaking, dawn ħallejthom għall-aħħar għax kieku jkolli nżidilkom magħhom, nispera li dawn huma il-karatteristiċi ma' dak li għadd ta' dal-moviment ta' New Apostolic Reformation. Fejn ħajspiċċaw biex ħajħorġu ma nafx jien. Ġifieri għax dina daw affarijiet li dejjem qed joħorġu b'xi ħaġa ġdida. Mela, bla dubju jiena u sħabi nixħdu bis-saħħa kull tagħlim u assoċjazzjoni ma' dal-moviment tal-NAR. Mod speċjali number 1 li llum il-ġurnata hawn apostli u profeti li għandhom xi kariga jew pożizzjoni ta' tmexxija fil-Knisja u fil-gvernar tagħha kif naraw fil-bidu tal-Knisja bikrija. Inqisu ċertament bħala mhix bibliku t-tagħlim li għandu x'jaqsam mal-mandat tas-seba' muntanji. Assolutament invenzjoni. Nirrifjutaw l-istrateġiji ta' taqbid spiritwali, li ħanitkellmu fuqhom, u kull prattika ta' dal-moviment bħala mhumiex bibliċi. Assolutament. Minqisu li dal-moviment u dak kollha li jgħalmu u dak kollha li għandhom x'jaqsmu miegħu ta' bilħaq sikka perikoluża ħafna li kull Kristjana aħna inklużi jaqblilna noqogħdu attenti għaliha. Ninkoraġġixxu kemm il-Kristjani individwali kif ukoll kull pastor mod speċjali biex ikunu fuq l-allert. U attenti għall-użu tal-ġargin għalhekk semmejtilkom ħafna affarijiet kif tisemgħu dal-kliem, dal-kunċetti, dat-tagħlim ixalu id-dawl aħmar. Għax ibqgħu ċerti li hemmhekk għandek dottrina jew prattika tal-NAR. U dawn ħajinfluwenzaw lilna u knies tagħna letteratura, mużika, prattika, seminars, gruppi żgħar, pritki konferenzi u anka nies li jiġu jippritkaw fi knies tagħna. Nagħlaq bit-2 Timotju 4, vers 3 u 4. Għaliex qed jiġi żmien meta d-dottrina korretta mhumiex se jissapportuha, iżda b'widnejhom u jikluhom se jakkumulaw għalihom infushom għalliema skont il-passjonijiet tagħhom stess. U se jdawru widnihom lem mill-verità u se jkunu ddevjati lejn il-ħrejjef. Ngħid li l-żmien li qed jitkellem fuq l-Apostlu, iż-żmien hu issa, il-ħrejjef jinsabu fil-moviment NAR li law new kif għadna, law apostoliku u ċertament laqqas huwa Reformation. Amen.